Zgħażagħ ta' 16-il sena se jingħataw id-dritt li jivvutaw fl-elezzjoni tal-Kunsilli lokali u tal-Kumitati amministrattivi. Il-ħadd filgħodu tnediet il-kampanja Vot Sittax, proposta fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li se tidħol fis-seħħ f'Novembru li ġej fl-20 sena anniversarju minn meta twaffqu l-Kunsilli lokali. It-tnedija tal-kampanja Vot Sittax saret propju fil-Ġimgħa Ewropea taż-Żgħażagħ li l-għan prinċipali tagħha huwa li tippromovi ċ-ċittadinanza attiva billi tħeġġeġ li żgħażagħ ikunu aktar parteċipi fis-soċjetà, kemm lokalment kif ukoll fil-livell Ewropew. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Kultura u Kunsilli Lokali, José Herrera, qal li qed tinkiteb paġna ġdida fl-istorja tal-pajjiż. Spjega li l-għan tal-kampanja Vot Sittax huwa li żgħażagħ ta' 16-il sena ma jibqgħux fil-periferija iżda jiġu meqjusa bħala persuni maturi. Żgħażagħ ta' 16-il sena l-huma maturi biżżejjed biex jikunu jistgħu jagħmlu deċiżjonijiet importanti f'ħajjithom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka, innovazzjoni, żgħażagħ u sport, Stefan Buontempo, sostna li ma tagħmilx sens li żgħażagħ huma involuti f'ħafna sferi fis-soċjetà iżda ma jitħallewx jivvotaw. U dan il-proċess li bdejna illum għall-konsultazzjoni biex imbagħad jersaq quddiem il-Parlament hija fid-direzzjoni t-tajba u l-weda tagħna li għamilna sentejn ilu qed inwettquha. Il-kampanja Vot Sittax qed tlaqa' flimkien diversi entitajiet taħt kumitat ta' monitoraġġ wieħed, immexxi minn Michael Cohen li huwa l-konsulent responsabbli mill-Kunsilli Lokali fih dan is-Segretarjat Parlamentari. Cohen ħabbar li l-Kumitat ta' monitoraġġ tlaqa' l-ewwel darba din il-ġimgħa u mill-ġimgħa d-dieħla l-mexxejja tal-pajjiż se jiġu mistiedna jagħtu kontribut tagħhom għal ġid taż-żgħażagħ. Is-Senior Lecturer fih dan id-Dipartiment taż-Żgħażagħ u l-Istudji tal-Komunità fl-Università ta' Malta, Dr. Andrew Azzopardi, qal li jittama li d-diskussjoni ma tiffukax biss fuq il-kunċett tal-vot, imma fuq ħafna aspetti oħrajn li wieħed jista' jislet f'din il-proposta. Preżenti għat-tnedija kien hemm ukoll att ta' żgħażagħ li esprimew is-sodisfazzjon tagħhom li qed isir xogħol favur id-dritt tal-vot tagħhom. Għalija huwa tajjeb li tivvota tkun qed tisemek fis-soċjetà u tkun tista' tagħti l-vot tiegħek dejjem aħjar għax tista' tagħti l-opinjoni tiegħek u tagħżel minn ħaġa għal oħra. Għax jiena nemmen li għalkemm ikollok 16-il sena xorta jkollok il-femmit tiegħek tajbin. Permezz ta' din il-kampanja se jkunu jistgħu jivvutaw mal-10,000 persuna aktar għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali u tal-Kumitati amministrattivi.